Fid-29 ta' Marzu tas-sena li għaddiet għal ħabta ta' nofsinhar fil-Kamra tal-Kontroll tal-Pulizija daħlet talba l-għajnuna biex f'Haddingli tintbagħat l-assistenza għaliex kien hemm mara f'Xifer l-Irdum lesta biex ittemm ħajjitha. Fi ftit minuti waslu żewġ uffiċjali mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit li bl-azzjoni immedjata tagħhom ġiet salva tal-ħajja ta' din il-mara. Dakinhar One News kien irrapporta dan il-każ li mill-ewwel ixteret fuq il-midja soċjali bi kliem ta' tifħir mill-pubbliku lejn l-uffiċjali li assistew biex tiġi salvata din il-ħajja. Dawn l-uffiċjali huma l-Kuntistabli Glenn Vella u l-Kuntistabli Joseph Ellul li għadhom kemm ġew ippremjati għal dan l-att b'ċertifikat ta' komendazzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija f'ċerimonja ta' premji lil membri tal-korp li ddistingwew ruhom b'mod eċċezzjonali fil-qaddi ta' dmirijietom matul is-sena li għaddiet. Iltqajna magħhom f'Takandja fejn irrakkontawna dak li esperjenzaw ma' din il-mara. Il-koll daħlet mill-control room tagħna li kien hemm persuna qiegħda fix-xifer tal-irdumijiet ta' Haddingli. Peress li konna viċin assistejna aħna u n-nies rrimarkawna fejn kienet il-persuna. Rajna persuna ta' sess femminili qiegħda bil-qiegħda letteralment fix-xifer tal-irdum. Dak il-ħin fi ftit sekondi ħadna deċiżjoni li noqorbu lejn il-persuna u ngħinuha. Bdejna nkellmuha bil-mod il-persuna kienet tidher aġitata ħafna, bdiet tibki kienet eżatt letteralment fit-tarf. Bdejna nkellmuha u ftit noqrob liha pass sakemm irnexxieli ndawwar jidi magħha, ġibitta lura u flimkien bl-għajnuna tal-kollega tiegħi ressaqnija lejn il-karozza f'post li huwa safe dak il-ħin għax l-irdumijiet mhumx safe la għalina orqas għaliha u ġibna l-għajnuna medika biex joħseb iktar il-persuna hija. Il-Kuntistabli Vella fisser kemm hija xi ħaġa imprezzabbli li ssalva ħajja. Il-pulizija tagħmel minn kollox, tiltaqa' ma' kollox u kultant ikun hemm persuni li f'dawk il-ftit momenti jiġihom ħin ħażin u jiddeċiedu jagħmlu affarijiet li wara jiddispjaċihom minnhom u jsibu pulizija li nsertajna bħalna dak il-ħin li morna fuq il-każ u rnexxielna nsalvaw ħajja, ġifieri hija waħda mill-isbaħ affarijiet li tista' tagħmel f'ħajtek. Il-Kuntistabli Ellul tkellem magħna dwar ix-xogħol tat-taqsima li jaħdem fiha u appella l-kooperazzjoni mill-pubbliku meta jinserta xi vettura għaddejja fit-triq. Ix-xogħol tal-RIU huwa xogħol ta' first responder, huwa xogħol li jidħol f'ċertu riskju, xogħol delikat. L-appell tiegħi lin-nies hu li meta jaraw vettura tagħna bis-sirena għaddejja kemm jista' jkun jersqulna mal-ġenb b'mod mill-aktar safe biex aħna nkunu nistgħu nipproċedu għal inċidenti bħal daw li fejn għandek split seconds, sekondi tista' tkun fatali. Iż-żewġ uffiċjali temmew l-intervista tagħhom magħna billi appellaw għal aktar empatija fejn jidħlu każijiet ta' saħħa mentali għaliex minkejja li sar ħafna xort hemm bżonn aktar sensittività f'dawn il-każijiet. Għalulna wkoll li bħal m'hemm tobba partikolari li jirrispondu fuq każijiet ta' emerġenza medika għandu jkun hemm ukoll tobba speċifiċi li jieħdu ħsieb każijiet ta' saħħa mentali, b'mod partikolari dawk ta' attentat ta' suwiċidju.